Lejla mżewqa b'melodiji klassiċi u operistiċi famużi mad-dinja kollha. Dan hu li se joffri l-avveniment Opera in the Capital The Three Tenors li se jirritorna għat-tielet sena konseguttiva nhar l-erba' 28 ta' Ġunju. L-avveniment se jibda fid-9 ta' filgħaxija u se jsir fi Pjazza San George fil-Belt Kapitali. Tlieta mill-aqwa tenuri Maltin Alan Xiberras, Cliff Zammit Stevens u Nico Darmanin se jkunu akkumpanjati mill-kantanta Chiara e kif se jħejju spettaklu b'diski klassiċi u moderni. Din it-taħlita ta' mużika se toffri dinamika unika lill-udjenza. It-tenur Cliff Zammit Stevens qal li jħossu onoratu mimli entużjażmu anke minħabba l-fatt li l-kunċert din is-sena se jkun kemm xejn differenti għax se jkun hemm l-akkumpanjament tal-kantanta Chiara. Qed naħdmu fuq ċertu arranġamenti magħha kif ukoll mal-orkestra li n-nies forsi qatt ma raw. Għaliex Chiara ma naħsibx li qatt għamlet ovvjament kunċert ma' tliet tenuri bil-ftit mir-repertorju tagħha u xi repertorju oħra wkoll. Il-Ministru responsabbli mill-arti Owen Bonici ringrazzja lill-artisti u lil dawk kollha involuti fit-tħejja tal-avveniment, inkluża l-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta li qed torganizza l-avveniment. Min-naħa tiegħu iċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason McAuliffe qal li żbuħija tal-Belt Kapitali taqbel perfettament ma' żbuħija tas-siltiet li se jiġu preżentati waqt dan il-kunċert ta' livell għoli. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta Catherine Tabone saħqet li din hija pjattaforma fejn l-artisti jistgħu juru l-kapaċitajiet tagħhom u qalet li din l-opra se toffri atmosfera mill-isbaħ f'Belt Kapitali mill-isbaħ. Hija spjegat kif id-diski se jikkonsistu minn qari operistiċi u kanzunetti klassiċi kif ukoll ta' ġeneru pop u crossovers. Bil-kantu qed nitkellmu f'dal-każ ta' dal-kunċert Bellini u Donizetti u għandna wkoll mbagħad repertorju verista fejn jidħol pereżempju Ponchielli, Puccini, eċċetera. Imma wkoll għandna tip ta' kanzunetti li huma crossover bħal pereżempju Who Wants to Live Forever, Io Vivo per Lei, Mamma. Dan il-kunċert se jsir taħt id-direzzjoni mużikali tal-Maestro Michael Laus u tal-Maestro Ryan Paul Abela.